Marina Sergeeva Bushaeva, Russa ta' 40 sena li toqgħod l-Imsida ingħatat sentenza sospiża ta' ħabs wara li Heddet barmad l-Ix-xufier ta' taxi. Hija ġiet akkużata li Heddet u kkawżat biża' permezz ta' pistola fuq xufier ta' taxi fost oħrajn. Fil-Qorti ġie spjegat li x-xufier kellem lil ħabiba tal-akkużata bit-Taljan u offendit ruħha għax ma bdietx tifhmu. Ix-xufier waqaf il-karozza mal-ġenb u qalilha biex tinżel Paceville. Kien hawn meta l-akkużata ħarġet il-pistola u x-xufier baqa' nieżel biha l-għassa. Bushaeva wieġbet ħatja għall-akkużi miġjuba kontrija. Il-Qorti immexxija mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo tat lill-akkużata sentenza ta' 2 snin ħabs sospiżi għal 4 snin u ħelsitha mill-arrest bil-patt u l-kundizzjoni li ma twettaqx reat ieħor f'dan iż-żmien. Gawżu ġabiru ta' 21 sena mill-Ghana li joqgħod il-Marsa intbagħda 9 xhur ħabs u ġie multat 465 euro wara l-instab fil-pussess ta' 3 boros mimlijin droga, inkluż 6 iqrata skannabis. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-Ispettur Anthony Sherry qalet li r-raġel instab b'ammont ta' ħaxixa tal-kannabis fi ġnien bil-veder fil-Marsa. Intqal ukoll kif instabet id-droga fil-post fejn joqgħod fil-Marsa stess u wieġeb ħati għall-akkużi minġuba kontrih. Harvin Vassallo ta' 31 sena minn Bormla ammetta li froda lil 2 persuni u ġie ordnat iħallas 1500 euro lura lil persuni msemmija fi żmien 18 xahar. Il-Qorti qalet li l-akkużat ma jista' jwettaq l-ebda reat ieħor matul dan il-perjodu.